Lahwa fl-Australja, kull-nar ta' erba' fil-disa' 20 ta' fil-axija fuq Palma jamlu dejjem il voluntiri tal partit laburista għaddejn pidma fil-sala u lenija ċentru nazjonali laburista fil-ħamrun. Bġdint li t-libbes u tkun l essalħat fejn sessir maratona ġbirta fondi li t-tella dejjem f-kampanja elettorali. Il-kap eżekuttiv tal partit laburista Randolf de Battista spiegalna kif kampanja elettorali tuża ħafna fondi biex jitwassal il-messagġ tal ħidma li s-sir u l-importanza li l, l, l partit laburista jenata l-fiduċa biex jibqa jahdem favur l-interessi tal-poplu malti wawċi din ħat tkun maraton importanti ħafna, għaliex setkun tkun ettejn biex ikonna kampanja elettorali b'saħħita, rajna diġad differenza bejn iż-żewġ partiti fil-ftuħ tal-kampanja, imma kampanja elettorali bħal dik tiswa ħafna flus, e, il-flus illi itun għannis aħna investu għan mod mill-aktar għalli ħalli e, nerġaw natu lil-familji u għawċin e, is-saxħa kif għara kollox jajt l-slogan tana. Sadan it-tante kif il-Prim-Ministru fl-imkien mal-kandidati laburisti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal kunsilli Lokali ed-din iduru lokalitajiet kull-jum l-appellu biex n-nis jattendu jil ma dawk li għetji rapprezentaw l partit Laburista kienet xewqa tal-Prim Ministru illi din il-kampanja namluwa mal-komunitajiet fil ċentri mal madwar Malta għawdex. Kolla għalura għaleket namlu diversi tinet, diversi e attivitajiet fil-lokalitajiet, għalura nħedġeċ il-niz biex jinaqdu maħna jiltaqaw mal-kandidati tal-Parlamentu Ewropew u tal-Kunsilli u fuq kollox xiatu l-appoċ il-Prim Ministru Robert Abela.